Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kum. Huwa jum ta' ferħ kbir. Mhux biss għad-Djaknu Joseph illi llum ħajkollu l-possibilità illi l-Ġesu jgħidlu hawn jien tiegħek. U ci vuole, u jum ta' ferħ għal-Knisja, ħbib tiegħi, li l-mulej qed jagħtiha ministru ieħor, ħalli jkun jista' iddewwaqna it-tjubija, il-ħniena u jqanqal fina it-tama. Ħuti ejjew nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi flimkien narfu lill-Alla għani fil-ħniena u nitolbuh jaħfrinna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li lkom ħutej li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-Anġel u l-Qaddisin kollha u lilkom ħutej tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tinqeda bil-Ministeru tas-Saċerdoti biex tmexxej il-poplu tiegħek. Għati lil dan id-djaknu tal-Knisja tiegħek li llum moġbok tażlu għall-uffiċċju tal-Presbiterat li jaqdejk sal-aħħar skont ir-rieda imqazza tiegħek biex bil-Ministeru u l-ħajja tiegħu iseħħlu iħabbrek għall-glorja ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Permezz tal-liturġija tal-kelma, il-Knisja trid tgħinna narfu l-ħidma ta' Alla fil-ġrajiet u l-azzjonijiet fil-ħajja tal-bniedem. Waqt tħeġġiġna biex inkomplu nisimgħu lil Alla li permezz tal-kelma jrid ikellem lil qalbna. Għalhekk ejjew nisimgħu dil-kelma ħajja li tagħtina l-qawwa u l-kuraġġ biex inkomplu wieġbu lil Alla bil-fidi fl-azzjonijiet tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Qari mill-ktieb ta' Samwel. Dak iż-żmien Samwel kien mindud fit-tempju tal-Mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-Mulej sejjaħ lil Samwel u dan wieġbu, hawn jien, u mar jiġri għand Eli. Hawn jien, qallu, għalfejn sejjaħt li? Ma sejjaħtlek x'wieġeb, erġa' mur intet. U s-sok tal-Mulej sejjaħ Samwel, u Samwel qam u mar għand Eli u qallu, hawn jien, għalfejn sejjaħt li? Ma sejjaħtlek x'ibni, erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma rafx il-Mulej u anqas kienet għada marfitlu il-kelma tal-Mulej. U s-sok tal-Mulej sejjaħ Samwel għat-tielet darba u dan qam u mar għand Eli u qallu, hawn jien, għalfejn sejjaħt li? Imbagħad Eli fehem li l-Mulej kien qiegħed isejjaħ liż-żagħżugħ u qal Eli lil Samwel, mur orqod, jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb, tkellem Mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwel mar jorqod f'postu. U l-Mulej ġie u waqaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi oħra, Samwel, Samwel. Samwel wieġeb, tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samwel kiber u l-Mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal ma tmur fix-xejn. Il-kelma tal-Mulej.
الكتاب مكتوب فوقي لين وطائر رداتيك التي أيضا بسني طلبك اللي جنهارس في الألتي شك من فوقي من هبلني نكبراتي من جاي مولاي نامني رداتي Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, nitlob il-Presbiteri li hemm fostkom bħala Presbiteru jien ukoll u xhud ta' tbatijiet ta' Kristu u bħala wieħed li għandu sem mis-sebħ li għad irid jidher. Iraw il-merħla ta' Alla li hi fidejkom. Ħudu ħsieba, mhux bil-fors imma bil-qalb, kif irid Alla. Mhux għal il-ħbax, iżda mħeġġa mill-imħabba. Mhux bħal li kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li jingħatawlkom fidejkom, imma billi tkunu ta' eżempju għal merħla. Imbagħad, meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu l-kuruna tas-sebħ magħmula minn wart li qatt ma jidbil. Il-kelma tal-mulej.
il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija, jisimha Nazaret. Anċebba, marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Jitħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin Loli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jissaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? U jieġeb l-Anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-Għoli tixħed id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħita hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kentek. U l-Anġlu telaq meħdeha. Il-kelma tal-mulej. Tifiri. Nibqgħu bil-wiefa. Noqogħdu bil-qiegħda. Jersaq dak li se jkun ordnat presbiteru. Joseph Healy mill-parroċċa tat-Twelid tal-Verġni Marija fix-Xara. Missier omna l-Knisja Mqazza titlob minnek li jintorna lil dan ħuna l-ħidma tal-presbiterat. Jien nafx ħidma inti u sħabek fil-formazzjoni għamiltu anke mad-djaknu. Imma nixtieq tagħtini konferma pubblika quddiem il-poplu talla għaw miġbur jekk fil-ġudizzju tagħna Joseph jistħoqlux li jirċievi dan il-ministeru. Jiena nixed li sar stħarriġ fuq u fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fi dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqu u minn dan kollu instab
li ju jistħoqlu l-ordinazzjoni. Nirringrazzjak lilek u lil sħabek tal-impenn kontinwu kullu mħabba li tagħtu lis-seminaristej fil-formazzjoni tagħhom, impenn li ġej jiswielkom id-tbatija għax mhux dejjem tiftehmu fid-deċiżjonijiet tagħkom. Wassal dawn ir-ringrazzjamenti tiegħi lill-korp li jgħallmu għax illejla mhumiex hawn, ħafna minnhom. Nirringrazzja lill-komunità tas-Sorijiet illi b'ħafna mħabba materna jakkumpanjaw lis-seminaristi tagħna u lill-poplu Alla li sostnina u għalhekk bl-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu aħna nażlu lil danħuna Joseph għall-ordnej tal-Presbiterat. Roddu ħaj lill-Alla. Kull ma jmur il-ħajja qed toffrilna sfidi kbar. Donnu aktar ma jgħaddu jitgerbi iż-żmien l-isfidi jsiru iktar ħorox. U min għandu ftit ta' sens u iktar għal minnu nisrani tal-affarijiet tiegħu kapaċi jidħol f'ħafna tensjonijiet. Intikom ftit eżempju. Pereżempju, hemm barra s-soċjetà. Is-soċjetà donna reġgħet għamlet l-oġol tad-depp li jsemmi l-Antik Testament u bdiet u saħħet żiedet l-idolatrija għal flus. Tant li il-ġirja għal flus qed timla l-bwiet imma wkoll tħalli l-vittmi. Donnu il-kilba biex nakkumulaw il-ġejt irrendietna bla skrupli. Wirmajna kull kriterju ta' x'jiswa ma jiswiex. Tajjeb jew ħażin. Kollox jgħaddej. U donnu s-soċjetà tagħna waslet f'punt fejn tbeħ kollox, anke ruħha. F'sitwazzjoni bħal dejn, tiġik labtejt it-tentazzjoni li tgħid issa daqshekk. Xbajt. X'ħan nagħmlu? Anke s-sitwazzjoni fil-Knisja, aħna maħniex aħjar. Ġifieri ir-reżistenzi li għandna it-karkejr tar-riġlejn biex nirriformaw, inġeddu il-Knisja u ma tibqax Knisja tal-bieraħ hija xi ħaġa li taqtali qalbi. Ħarsu ftejt lejn il-liturġija pereżempju, issa ħanibdew staġun li lili itaqqalli qalbi. Għax inkun nipparteċipa fil-liturġija
illi aktar għandha minn tat-teatru milli talba. Il-katekesi. Kemm nixtiequ nagħmlu riforma tal-katekesi. Imma kemm qed insibu tfexkejl, inkomprensjoni biex ma ngħidx ilsna ħżiena. Il-predikazzjoni. Sfortunatament qed baqanna predikazzjoni wisq moralista. Tkellemt il-bieraħ fuq hekk. U il-moraliżmu iwassal biex il-bniedem fl-aħħar jiddeċiedi li jkun amorali. Dak ir-riskju. F'sitwazzjoni bħal dejn, semmejt żewġ eżempji, tgħid issa nagħlaq il-ktieb, narmi l-ankri. Issa daqshekk. U jien naf persuni. Sew fil-kamp ċivili. U fil-kamp ekklesjastiku illi ma jifilħux iktar dawn it-tensjonijiet u daħlu fi kriżi eżistenzjali. Imma aħna nibqgħu għaddejjin. Narġa' ngħid f'dan il-kuntest faċli lilna l-koll imma partikolarment lilek għażejs diaknu li se ssejr saċerdot tiġina t-tentazzjoni u tgħid u ħajmur kollox il-baħar. Mhux hekk. Din ngħidha lilek u ngħidha lilna l-koll. Mhix dik l-attitudni tan-nisrani, anke jekk ix-xenarju u dak li hu. L-attitudni tan-nisrani smajnija fil-Vanġelu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej jiena l-qaddejja tiegħek ħajsir minni skont kelmtek. Hekk qalet Marija. Minkejja li ma fehmet xejn mis-sitwazzjoni. Minkejja li kellha qudiema l-impossibilità. Imma Marija, il-mara tal-fidej, toħroġ b'dik l-affermazzjoni. Hawn jien il-qaddejja tiegħek. U dan ifakkarni b'dak li qal Kristu kif riportat fl-ittra lill-Ebrej, lill-Lut. Sagrifiċċji u offerti ma ridthomx. Imma hawn jien ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Għażiż Joseph, jien nitlob l-Ispirtu Santu ħalli llum jagħtik din il-qawwa għax trid trid tal-qawwa biex intu ukoll f'dan il-kuntest soċjali ekklesjali inti bħal Marija bħal Kristu tgħid hawn jien mulej. Mhux ħa nirtira dik it-tentazzjoni, lajċej u presbiteri li nirtiraw mhux dik is-sejħa tagħna, il-missjoni tagħna. Hawn jien mulej biex nagħmel ir-rida tiegħek. X'inhi issa dil-biċċa? X'inhi r-rieda ta' Alla? U dan mhux xogħol ħafif biex aħna niddeterminaw fl-istorja x'inhi r-rieda ta' Alla. Però din il-missjoni tagħna kemm għalina nfusna li aħna rridu nkunu
konvinti illi qed ngħixu dak li Alla irid minna u anke biex nakkumpanjaw lil poplu tal-Alla. Jagħmel dan id-discerniment għaliex ir-rieda tal-Alla mhux dejjem taqbel mal-ordinary oġġettiv. Forsi għaw mhux biss lajċi manke presbiteri li din ma jifhmuhiex. Ir-rieda tal-Alla għall-individwu basta jkun hemm dik lotja ġeneruża ta' mħabba. Dak l-impenn serju li jagħmel il-bniedem imma fil-limitazzjonijiet kollha tiegħu. Pass xkejken magħmul f'kuntest ta' ħafna diffikultajiet li l-Alla jogħġbu iktar minn ħajja ta' wieħed waħda illi paċifikament mingħajr tensjoni tipprova tgħix ħajja tajba. Mhux missjoni ħafifa dejn. U għalhekk forsi aħna infarfru, u għalhekk forsi aħna mmorru dejjem fuq iċ-ċert, imma fir-relazzjoni mal-Alla hemm ħafna inċert. Hemm ħafna li mhux determinat. Inti tifhimni. Intom tifhmuni. U jiġi determinat fil-kuntest personali, storiku tal-bniedem. Imma mhux biss dik hija r-rieda tal-Alla. Hawn jimmulej għal Ġesu. Ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. U r-rieda ta' Kristu, ir-rieda ta' Alla għal Kristu, ma kienx biss li jitla fuq il-muntanja u jagħmel dik id-diskors sabiħ tal-barkiet tal-beatitudni. Ma kienx biss li jatina ordni morali ġdejt, imma r-rieda ta' Kristu ta' x'kienet illi jitla fuq is-salib. Jitla fuq is-salib. U hemmhekk ixandar il-miżerikordja tal-Missier. Jitla fuq is-salib u jerfa' fuq spalleħ, jerfa' fuq l-inkongruenzi id-nubiet tal-umanità. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. U għalhekk jien fil-bidu tal-Qudiesa qedtlek inti llum ħatgħid hawn jien imma ħajkun l-Ispirtu tal-Alla li lilek ittik il-qawwa biex tlissen affermazzjoni ta' din ix-xorta. Ħabib tiegħi, il-proposta li qed insemmilek mhix ħafifa, però taqtax qalbek. Anzi, għejn lill-poplu tal-Alla biex jimxi triq tal-Quddusija. Għax hija proposta tqila tagħmilx bħal dak is-saċerdot tal-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Inti tafa l-istorja kien hemm il-proxmu tajjeb minxur mal-art bla ħajja. Għadda dal-qassejs u qal għandi l-ħejn, irrid imur inqaddis, irrid imur nipprietka, irrid ma nafx, u baqa' għaddej. Għadda l-iskriba, il-levita, fenna forsi ħasib illi kiċappa smijew imbagħad irid imur jinħasel, imbagħad jgħidu dana maħmuġ. Imma għadda Sammaritan, għadda wieħed li mhux minn tagħna. U qal hawn jien.
għal dan il-bniedem bla ħajja. U ħadu refew u ħadu il-lukanda u ħallaslu il-proċess tal-fejqan. Din is-soċjetà li għandna qudiemna komposta minna l-koll. Aħna bħal dak il-raġel li kien nieżel minn Ġerusalem mal-Ġeriko, ħafna drabi mitfewwejn mal-art bla saħħa. Tibqax għaddej. Imma jgħid hawn jien. Għaliex il-Mulej Ġesu huwa preżenti wkoll f'din il-kundizzjoni tal-bniedem tal-lum. Erfew int bid-dbatija kollha tiegħu, bil-mart kollha tiegħu, bin-nuqqas ta' saħħa kollha tiegħu. Erfew fuqek, bħalma Kristu rafa id-dnub tagħna l-kull. Bekk salvana, bekk inti tgħin il-Kristu ħalli salva lill-umanità. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għallijiem ikun infaħħar. Issa r-rit tal-ordinazzjoni se jkompli bil-weda tal-magħżul, inkomplu nsostnuh bit-talb tagħna fil-waqt li nibqgħu bil-qiegħda. Għażej sibnej. Qabel tersa biex tirċievi l-ordni tal-Presbiterat, jeħtieġ tistqar quddiem il-poplu talla ir-rieda tiegħek li tidħol għal dan l-uffiċċju. Trid int taqdi bla qiegħda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-Presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tira il-merħla tal-mulej bħala kooperatur tajjeb tal-ordni tal-isfijiet. Iva irrid. Trid int taqdi bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandejr tal-Vanġelu u fit-tifsir tal-Fidej Kattolika. Iva irrid. Trid int tiċċelebra bit-tjieba u l-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija, is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u t-qaddejs tal-poplu Nisrani. Iva irrid. Trid int flimkien miegħi titlob il-ħniena ta' Alla għall-poplu fdat lilek. Intu tħares bla qiegħda il-kmandament li titlob dejjem. Iva irrid. Trid int tingħaqad dejjem iktar ma' Kristu, il-qassis il-kbejr li ta' lilu nnifsu lill-missier bħala vittma bla teba għalina u flimkien miegħu tikkonsagra ruħek lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Iva irrid l-għajnuna tagħna. Ħanna millek domanda mhix ħafifa.
twiet, rispett u obbedjenza lili u l-suċċessuri tiegħi Iva inwiet. Alla li beda dil-opra tajba fejk iwassala għat-tmiem. Inqum bil-wifqa. Nitolbu ħuti jeżies l-Alla l-missier li jista' kollox biex fuq dan il-qaddej tiegħu li huwa ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikkattar id-duni tas-sema. Ninżlu warku btejna. Mulejchnina Christuchnina Mulejchnina Addisa Maria Malla San Mikil Angeli Addisa Talla San Juan Battista San Giuseppe Intom il-patriarchi u il-profeti Sant'Anna u San Gioacchino San Pietro u San Paolo Sant'Andrea San Juan Intom l-apostli u l-evangelisti Santa Maria Maddalena Intom disċipli tal-mulej San Stefano San Ignazio t'Antiochia San Laurenz San Vincenz San George San Massimiliano Maria Kolbe Santa Perpetua u Santa Felicita Sant'Agnese Sant'Ursula Santa Margherita Addisi Martrita Cristu San Anton Abati San Girgor Sant'Uistin
San Atanasio, San Basilio, San Ephrem, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Benedetto, San Francisco, San Domenico, San Benedetto, Sant'Antninta Padova, San Francisco Saverio, San Giovanni Tassalib, San Giovanni Tavila, San Filippo Neri, San Juan Maria Vianney, San Pio da Pietrelcina, San Giovanni Paolottini, San George Preca, Santa Elisabetta, Santa Catarina da Siena, Santa Rita, Santa Teresa d'Avila, Santa Teresa dal Bambin Gesù, Santa Teresa da Calcutta, Beato Papa Pio X, Beato Nazio Falezzon, Beata Maria Deodata Pisani, Intom addis incollata alla. Uri namana, mine coleteni, mine coletnub, mile meuta Deiem, blincarnazioni tiec, بالموت والعومن تياك بالمجية الاسبيريتو سانتو ميدي بي مشي الكنيسة تيكو هاريسا
Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek. Birek dan il-mażul tiegħek. Birek u qaddes lil dan il-mażul tiegħek. Birek qaddes u konsagra dan il-mażul tiegħek. Ibat ħaddiema ġodda l-ħsat tiegħek. Għati paċi u ftehim tassew lil popli kollha. U riħnina ma' kull minu imġarrab. Għawina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ġesu iben tal-Alla l-ħaj. Kristu ismana. Kristu il-qalb tagħna. Kristu Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawwa bil-barka tal-Ispirtu Santu u bil-grazzja tas-saċerdozju fuq dan il-qaddej tiegħek li aħna qegħdin irresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikun ikkonsagrat. Ibqa' tih dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtih issa bi Kristu Sidna. Inqumu bil-wieqfa.
Kun maħna mulej Mr. Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Minnek id-dinjità li għandu kull bniedem. Inti tqassam il-grazzji kollha. Bejk kollox jimxi l-qudiem, kollox jitqawwa. Int biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministeri ta' Kristu ibnik. Sa minn żmien il-Patt il-Qadejn, briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kotru. Għalhekk meta qiegħed lil Mosè u lil Aaron biex imexxu u jqazzu il-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex mseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inti xerriet l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerriet fuq uliet Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisin skont il-liġi għas-sagrifiċċju fis-santwarju li kienu ġbija u del tal-ġejt li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad mulej, Mr. Qaddejs, inti bagħt fid-dinja lil-ibnek, lil Ġesu, l-Apostlu u l-Qaddejs, il-Qassejs, il-Kbejr tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqazzejn fil-verità u żidilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru u jwettqu il-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. Wissa lilna wkoll dajfejn kif aħna għatina n-nies li neħtieġu biex jenuna. Aħna u naqdu is-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox id-dinjità tal-ordni tal-presbiterat lil dan il-qaddej tiegħek. Ġeddet fih l-ispirtu tal-qdusija. Għamilu Alla li jilqa' minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad jgħozzu u jżommu għal dejjem u bl-eżempju ta' ħajtu idaħħal ir-rażan fl-imġieba. Jalla jkun ħaddiem tajjeb li jaħdem ejt fejt mal-ordni tagħna biex it-tagħlim tal-Vanġelu biex xandir tiegħu jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fil-qlub tal-bnedmin u jasal sat-truf l-art kollha. Ħajkun flimkien magħna amministratur fidejl tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasejl tat-twelid ġdejd fil-Magħmudija ikollu l-ikel tar-ruħ mill-artal tiegħek u l-mitinbejn jiksbu mill-ġdejt il-ħbibberija miegħek u l-morda serħan u faraġġ fil-mart tagħhom. Ħajjissieħeb magħna biex jitolbok tħenn għal poplu afdat lilu u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu l-kol flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa.
المولاي جيسو كريستو لي المولاي لي المسير دلكو بالسبيرتو السانتو والقوة إخارسك خلي تقدس البوبلو النصراني وتفري الساكريفيتشيو لله. جوزيف إلقى الأوفرتا tal-poplu qaddejs li ser issejr lill-Alla. Ifhem sew dak li ser tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li ser ikollok f'idejk u għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Mhix ħafifa. noqogħdu bil-qiegħda.
Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla, inti rid li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artal imqazza u l-poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li ser nofrulek, is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' dejjem bi Kristu Sidina. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inti kkonsagrajt lil ibnek il-waħdieni bl-Ispirtu Santu. Għamiltu il-qassejs il-kbir tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem u biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, imma wkoll b'imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jagħżel lil xi ħud u bitqijajt tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-Ministeru Qaddejs tiegħu. U huma fismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għall-uliedek. Imexxu bl-imħabba il-poplu Qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalejk għas-salvazzjoni taħutom. Iħabirku ħalli jsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidej u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisejn kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir inkantawlek.
mis-sirħanejn miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa u bierek dall-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija sliem ħarisa għaqada mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku. Miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli mal-isqfijiet kollha li jħaddnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb li il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek. Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprijan, Lawrenz, Crisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Ilqa nitolbuk mulej dill-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofruwilek ukoll f'isem il-qaddej tiegħek li jogħġbok tresqu għall-ordni tal-Presbiterat. Fil-ħinina tiegħek ħarislu d-don li tajtu. Għamel li bl-għajnuna tiegħek jaqdi sewwa u bil-frott l-uffiċċju li jintażiltu għalih bi Kristu Sidna. Bierek u Alla nitolbuk dill-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa, qaddisa, il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażejs Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħa il-ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Refa' għajnejh lejn is-sema. Lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr bierek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, reġa' rat il-ħajr bierek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni imqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddejs tal-ħajja ta' dejjem
il-kalċej tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa tat-tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek qabel. Is-sagrifiċċju ta' missierna Abram, is-sagrifiċċju li offrielek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs u vittma bla teba. Fittxu kontana nitolbuk u Alla li tista' kollox. Għamil li l-anġelu qaddejs tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna il-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddis ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristus Sidna. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna għalihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu li lena id-daw bis-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Lilna ukoll mit-timbin qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia u Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda għall-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġejt kollu timleħ bil-ħajja kbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missilli tista' kollu flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li jallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti jiġi saltnatek ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti. Ħobżna ta' kuljum ħatina l-lum idlu bit-tana idnu bit-tana aħna l-kol naħfru ħati għalina la daħan febda tiġri min kol deni Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li jinti trid fija. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
danu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjejn dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. F'dan il-moment nersqu bil-qima u l-ħeġġa bħala familja biex nieħdu sem mill-ikla li ħejjinna l-mulej Ġesu, ħal nikbru dejjem aktar fl-għaqda ta' bejnietna.
Nitolbu. Għamil mulej li din il-vittma qaddisa li aħna offrejnilek u bija tqarbilna tqaddes is-saċerdoti tagħna u lil għaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jistħoqilhom jaqduk kif jixraqlek bi Kristu Sidna. Qabel ma nagħtikom il-barka nixtieq nirringrazzjakom talli tħobbuna. Napprezza ħafna l-imħabba li intom għandkom lejn is-saċerdoti tagħna, lejn is-seminarju tagħna. Tagħmlu ħafna miegħu u dak jiena grat ħafna. Nirringrazzjakom f'isem Ġesu. Permettu li nsellem saluto i nostri amici che arrivano dalla diocesi di Avila, dove Joseph ha fatto un'esperienza l'anno intermediario, ma non solo quello. E c'è anche un altro dei nostri sacerdoti, Don Mario Curmi. Vi ringraziamo con tutto il cuore per la vostra generosità, la vostra fraternità, ma anche per la vostra amicizia. Grazie assai. Salutateci il vostro vescovo. Għaliex Joseph u għanna saċerdoti ieħor bħalissa qiegħed Don Mario Kurmi għamlu xi żmien fid-djoċesi ta' Avila. Tajjeb, il-mulej magħkom. Imbaxxu rasna l-barka ta' Alla. Alla li waqqaf u jmexxi l-Knisja iħarsek dejjem bil-grazzja tiegħu biex bil-fedeltà kollha taqdi il-Ministeru ta' Presbiteru. Jagħmlek għaddej u xogħol fid-dinja tal-imħabba u l-verità tiegħu, Ministru fidejl tar-rikonċiljazzjoni. U jagħmlek tas-sew raj li tagħti lil fidili il-ħobb sħaj u l-kelma tal-ħajja biex dejjem aktar jikbru fl-għaqda tal-ġisem ta' Kristu. U lilkom il-koll li tinsabu għaw miġbura, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Mollu fil-paċi ta' Kristu. Rodu ħaj lill-Alla.